Qabdu ritmu tajjeb ix-xogħlijiet fuq il-bini mill-ġdid ta' triq il-Marfa fil-Mellieħa. Ix-xogħlijiet huma mifruxa fuq medda ta' 1.4 kilometri fi triq li tibda minn ħdejn is-Santwarju tal-Madonna fil-Mellieħa u tibqa' sejra sa' roundabout li hemm fil-bidu tal-Bajja tal-Adira. Din it-triq magħrufa għad-dawrin tagħha hija waħda mill-ewwel 120 triq li Infrastructure Malta qed tibni mill-ġdid f'diversi lokalitajiet bħala parti mill-investiment tagħha ta' 700 miljun euro mifrux fuq 7 snin. One News iltaqa' mal-perit tal-proġett Ronald Zammit illi fisser-mana kif ix-xogħol beda bil-bini ta' aktar minn 400 metru f'bankini ġodda tul it-triq. Se jiġu mibdula il-bankini fejn kienu dojoq u ħajjiġu aċċessibbli aktar għal kulħadd. Ġo fihom se jingħaddu wkoll servizzi fejn ħajntużaw ukoll minn entitajiet privati. Ma dawn ser jiżdiedu il-catchments għall-stormwater biex ikun jista' jinġabar aħjar l-ilma tax-xita li jinżel minn ġo triq. Spjega kif din is-sistema hija maħsuba biex ittaffi l-problemi tal-arar f'diversi toroq fil-lokalità fosthom triq San Publiu u triq George Borch Olivier. Spjegalna wkoll kif saret ħidma biex ikun evitat kull inkonvenjent possibbli fosthom mal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa. Kien hemm koordinazzjoni kontinwa wkoll mal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa fejn ġiet organizzata wkoll shuttle service biex innaqsu ħafna mill-inkonvenjent kemm għal dawk li jużaw it-trasport pubbliku kif ukoll għan-nies tal-lokal. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch għalli dawn ix-xogħlijiet bdew wara li l-Gvern sema talba tal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa biex issir din it-triq ewlenija. Tajna importanza wara li smajna u tkellimna mill-viċin mal-Kunsill Lokali. Għandek Kunsill Lokali li jaħdem ħafna fil-Mellieħa, Kunsill li ġibet l-attenzjoni tal-awtoritajiet u l-Gvern li sema. Intant Infrastructure Malta qed tikkollabora ma' dawk kollha konċernati biex tiżgura li l-bini mill-ġdid ta' triq il-Marfa jitlesta malajr kemm jista' jkun qabel ma jibda s-sajf u bl-inqas diffikultajiet possibbli għar-residenti u għan-negozji fost oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.